Fi stqarrija l-Partit Laburista ħabbar li l-mexxej tal-partit Dr. Joseph Muscat ħatar lid deputat mexxej Dr. Tony Abela biex imexxi kumitat b'tifkir għal Perit Dommintov. Dan il-kumitat ser jieħu ħsieb inhiedi monument, attivitajiet, tifkiriet u pubblikazzjonijiet uffiċjali f'ġieħ il-memorja tal-eks Prim Ministru u eks mexxej tal-Partit Laburista, il-Perit Dommintov. One News tkellem għad-deputat mexxej Laburista Dr. Tony Abela. Il-ħsieb u li nikkonservaw il-memorja ta' Mintov, Dominko Mintov. Aħna nemnu li Dominko Mintov huwa patrimonju storiku għal Maltin kollha, kemm ta' dawk li setgħu qablu miegħu u kif ukoll ta' dawk ma qablux miegħu. Il-fattu li aħna nemnu li hu kien il-kawża għall-effett ta' ħafna affarijiet li ġraw fl-istorja Maltija. Il-Kumitat ser jaħdem flimkien mal-familja Mintov sabiex jitħejja programm sħiħ li mistenni jiġu publikat fil-ġimgħat li ġejjin. Ser ikunu biss dawn l-inizjattivi, avvenimenti, tifkiriet u pubblikazzjonijiet imnedija minn dan il-Kumitat li ser ikunu magħrufa uffiċjalment mill-Partit Laburista u għalhekk il-pubbliku huwa mħeġġeġ jistenna it-tnedija uffiċjali ta' dan il-Kumitat qal il-Partit Laburista. Inizjattivi oħra li jitħabbru barra l-programm ta' dan il-Kumitat m'għandhomx l-arfien tal-Partit Laburista u tal-familja Mintov. Aħna nemnu li dan huwa persuna patrimonju storiku tal-Maltin kollha. Sa dan it-tant fi stqarrija l-mexxej Laburista Dr. Joseph Muscat esprima l-gratitudni tiegħu f'isem il-partit tal-mod dinjetus u nazzjonali li bih ingħatat l-aħħar tislima lil Perit Dommintov. Is-sens ta' nazzjon kien rifless fl-għaqda li ntweriet waqt il-funeral ta' Dommintov għal Dr. Muscat. Huma f'mumenti bħal dawn għal il-mexxej Laburista fejn inħossuna aktar kburin bil-kisbiet li l-koll flimkien għamilna tul iż-żmien u dak kollu li qed iridu niksbu flimkien bħala pajjiż. Sostna Dr. Muscat. Il-mexxej Laburista qal li l-kant spontanju u mhux mistenni tal-Idnu Malti mill-folla kien mument li ser jibqa' joss tul ħajtu kollha. Min-naħa tiegħu il-kap nazzjonalista Lorenz Gonza qal li t-tislima li ngħatat kienet waħda xierqa għal personaġġ statali bħal Perit Mintov.